Dan l-aħħar imħabba maċċaw sentimenti. Dan l-aħħar imħabba maċċaw ix-xirja li jgħamilha minnaw. Għandek bżonn xemma nistantik id-dawl. Naf li ħajaddu kelma fuq dak li jaraw u dak li tara kollu skont il-perspettiva. Perspirazzjoni jol jibtu dik il-libatija. Ħanik billa poezija u nibbatila bil-ħammima għalli ma nidirx ħamallu. Mefet intħellu dak li s-sidġu jil-għandu bżon rutella ħankejlu fil-rutina indovu da mellita tini dawk it-minja li għajdu li fejjeda u zomni fuq il-linja għax dejjem bl-ilma mandi laċċali familja ta' d-nejta fl-naħdem għalli għajdi dak li għandu kapti ħafna varjeta jara xandi għalli. Dan l-aħħar imħabba maċċaw ix-xirja li jgħamilha minnaw. Għandek bżonn xemma nistantik id-dawl. Żommni fuq il-linja nsi jaqbessaw jinkul issa.